Insellimlek Mirjam Kassar bil-ktieb Ara ġejja ix-xemx għalik u wasalna fil-paġna tal-ittra D. Edinna qed nagħmel dan il-video minħabba il-qari biex nurikom sistema kif nistgħu naqraw dan il-kliem li għandna f'din il-paġna. Nibdew minn fuq għandna littra D kbira u D żgħira u fuq kull naħa għandi l-sticker tad-dentist u n-numru 9. It-taqbila tajtek dawra durella, għazba zigarella, ċof tal-bellus, ċaqċaqilu lill-arus. Littra D hija xemxija u tieħu l-artiklu id. Poġġi l-artiklu id quddiem dawn il-kliem. Qabel ngħidilkom il-kliem, infakkarkom l-ismijiet li rridu niktbu bil-littra kbira dejjem, l-isem David jew David, il-kunjom Desira u għanna il-post ta' Delli Mara. Dawna dejjem nikbuhom bid-D kbira. Il-kliem aħna illum nifukaw fuq il-qari u il-kliem li għandu din il-paġna huma dawn. Dar domna dudu, del dinja denfil, dentist diska u dublet, drab darsa u dragun. Dawna ikkopjajthom għal fuq il-laptop. U żitt magħhom l-artiklu id. Issa samthom f'sillabi ħalli nkunu nistgħu naqrawhom. L-ewwel waħda, l-ewwel vers għandna il-kelma id-dar. Id-dar. Dar għandha vokali waħda u ngħiduha f'nifs wieħed. Id-dar. Jiġifieri dawn huma kollha kliem li għandhom l-artiklu u qsamthom b'sillabi biex inkunu nistgħu ngħiduhom. It-tieni kelma id-dom na. U naqraw id-domna. It-tielet kelma ħalli id-du du. U naqraw id-dudu. It-tieni vers għandna kelma vokali waħda, mela ngħiduha f'nifs wieħed. Id-del. Id-del. Morru għan-nofs. Id-din ja. U naqraw id-dinja. Dinja għandha il-i u għandha il-a, mela żewġ sillabi, mela naqra b'żewġ nifsijiet id-dinja. Niġu għal kelma oħra fit-tieni vers id-den fil. Id-den fil. Naddu għat-tielet vers. Id-den tist. U naqraw id-den tist. Il-kelma tan-nofs id-dis ka. U naqraw id-diska. Morru nata l-lemin. Id-dub let. Naqraw id-dublet. Ir-raba' u l-aħħar vers. Din il-kelma qed nara biss vokali waħda mela naqra f'nifs wieħed. Id-drab. Id-drab. Għan-nofs imur fil-kelma għan-nofs u l-istess din għandha tiġi darsa. Din għandha nibdew naqraw minn hawnhekk. Id-dar sa. Id-darsa. L-aħħar kelma f'din il-paġna id-dra gun. Id
id-dragun. Għanneħu dawta. Id-dragun. Mela dawk kienu 12 il-kelma u s-sistema tas-sillabi ta' kif nistgħu naqrawhom li jinsabu fil-paġna il-ktieb ġejja ix-xemx għalik il-ktieb bl-stickers. Grazzi.